għandna sitwazzjoni fejn għandna gvern illi huwa illeġittimu. Għandna gvern, għandna Prim Ministru illi jażel illi flokitina l-komfort illi nipproteġu il-ġustizzja jixpruna l-inġustizzja. Flok iġiel lil min iħares li ċittadini illi jridu s-sewwa, iħares u jipproteġi il-kriminali illi jiżżeraw u jipperpetwaw il-ħażen. Messaġġ wieħed, messaġġ ċar mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fid-dawl tal-mument kritiku li jinsab fih pajjiżna. Id-demokrazija trid tgħixha kuljum, trid titmaħħa kuljum, trid tiġġieled għaliha kuljum. Għax jekk ma tiġġieledx għaliha kuljum ikun hemm min jarġa' jittanta jaħtafa. Adrian Delija kienet jitkellem fil-gazin tal-Partit Nazzjonalista f'Ħażebbuġ fejn kienet jiġi imfakkar dak li ġara fit-22 ta' Novembru tal-1981, sitwazzjoni fejn il-Gvern Laburista rid juża s-saħħa elettorali sabiex jgħaddi romblu minn fuq in-nies. 38 sena ilu, partitarji Laburisti hebbew għal-każin u tefgħu il-gas ta' dmuħ lin-nazzjonalisti li kienu magħluqin ġewwa meta dawn ma kienu qed jipprovokaw lil ħadd. 17 persuna ġew arrestati, imsawta u torturati u wara li damu miżmuma fil-ħabs ġew illiberati minn kull akkuża mill-qorti. Dan ma beżax lil Partit Nazzjonalista iżda għamlu aktar determinat sakemm fl-1987 rebaħ is-sewwa kontra gvern li rid isikket lil poplu. Adrian Delija sellem lil dawn il-persuni u l-familji tagħhom. Illum ninsabu f'sitwazzjoni simili. Min ħalq uliedkom, min ħobs familtkom għal-but tal-gwadan tal-politiċi mażula. Dak li qed isir f'pajjiżna illum. Adrian Delija qal li Joseph Muscat qed jażel li jitkellem għall-Kummissarju tal-Pulizija, għall-Avukat Ġenerali u għall-Forzi Armati u jibqa' jiddefendi lin-nies qrib tiegħu ma jkeċċix li Chief of Staff tiegħu Keith Schembri u l-Ministru Ewlieni tiegħu Konrad Mizzi li huma implikati direttament fl-akbar skandli ta' korruzzjoni f'pajjiżna. Jiena konvint li hemm min f'dawn l-istituzzjonijiet li qed jagħmel ix-xogħol tiegħu. Jien konvint li hemm min fl-armata tagħna, fil-pulizija tagħna, hemm min qed jagħmel ix-xogħol tiegħu. U minn hawn nirringrazzjahom, u minn hawn nagħmilhom kuraġġ, u minn hawn ngħidilhom ibqgħu għamlu xogħolkom, taqtawx qalbkom, tħallux min jindaħlilkom, tagħtux każ dak li qed jgħid il-Prim Ministru u ibqgħu kunu fidili u lejali lejn pajjiżkom. Kien Kutajjar għal Net News.